Flaqa mal-membri tal-Kunsill Konsultattiv dwar l-Agrikoltura fil-Buskett, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jkun qed jippubblika emendi għar-regolamenti dwar il-bdiewa u r-raħala dan biex ikun jista' jassisti bl-aħjar mod il-kategoriji ta' bdiewa differenti b'mod speċjali dawk il-bdiewa li jipproduċu l-aktar u li l-għajxin tagħhom jiddependi mill-agrikoltura. U spjega kif l-aġġornamenti approvati mill-Kabinett se jkomplu jtejbu l-qafas legali li diġà hemm fis-seħħ, jiġu simplifikati l-proċeduri u jintroduċu sistema aktar ġusta għal bdiewa mfasslin skont il-livell ta' tħul tagħhom. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li x-xogħlijiet fuq is-suq tal-bdiewa f'Taqali se jkun qed jibda f'Settembru li ġej u li lan tiegħu u li jipprovdi faċilitajiet attrezzati u aktar opportunitajiet ta' beħ għal bdiewa, ir-raħħala u s-sajjieda. Min-naħa l-oħra l-konsumatur se jkollu aċċess għal għażla aktar wiesa ta' prodotti friski bi prezz affordabbli ta' kuljum. Hawnhekk il-Prim Ministru rrefera għaż-żieda fil-beħ ta' ħaxix u frott mill-Pitkalija minn 21 miljun euro fl-2021 għal kważi 28 miljun euro is-sena l-oħra. Tenna li din il-ħidma se tkompli tissaħħaħ b'sistema diġitali ġdida fil-Pitkalija, l-użu ta' kontenituri aktar moderni u investiment fil-faċilitajiet infushom. Sa dan it-tant qabel din il-laqgħa l-Prim Ministru żar iċ-ċentru ta' Twilli fil-Buskett fejn qal is-settur tal-vitikultura u importanti daqs vettrina tal-agrikoltura lokali, potenzjal ta' liħ ġust. Jakkumpanja lil Prim Ministru kien hemm il-Ministru responsabbli Anton Refalo li ħabbar fil-ġimgħat li ġejjin se titnieda kampanja ta' għarfien dwar il-kultivazzjoni tas-seġar taż-żebbuġ u l-produzzjoni taż-żebbuġ u żejt taż-żebbuġa b'rikonoxximent uffiċjali wkoll għat-tip ta' żebbuġ endemiku bitni u l-prodotti li jsiru minnu.